Qed jintalab li jkun irtirat il-permess għal proġett biex tinbena dar tal-anzjani, uffiċini ġodda u parkeġġ f'San Ġiljan. Dan għaliex il-proċess ta' tender sar b'mod irregolari. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali José Herrera qal li saret talba lid-Direttur tal-Gvern Lokali biex b'mod immedjat jirtira dan il-permess minħabba numru ta' nuqqasijiet li saru fil-proċedura adottata mill-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan. Fost in-nuqqasijiet José Herrera semma li ma kienx stabbilit kif se jkun aġġudikat it-tender, ma kienx ċar li ma regolamenti kellhom japplikaw u ma kienx hemm dritt tal-appell. Il-regolaritat li saru huma illi inkisret il-liġi illi tirrigwarda il-Gvern Lokali kif għandhom joħorġu dawn it-tip ta' expression of interest u il-tenders, ġifieri il-regolamenti ta' Kunsill Lokali ġew miksura, kif ukoll ġew miksura wkoll ir-regolamenti tad-Dipartiment tal-Kuntratti. José Herrera qal ukoll li fuq medda ta' 25 sena dan il-proġett jista' jkollu valur ta' 100 miljun euro. L-applikazzjoni għal dan il-proġett tmur lura għas-sena 2009 meta l-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan kien applika għall iżvilupp ta' art għal dar tal-anzjani permezz ta' Public-Private Partnership bi stima ta' 13 miljun euro. Għal numru ta' snin ma kien sar l-ebda avvanz fuq dan il-proġett. Iżda f'Lulju ta' din is-sena l-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan ippubblika sejħat interess għal partner strateġiku mingħajr ma nforma lid-Dipartiment tal-Gvern Lokali. Għal din is-sejħa 3 kumpaniji ppreżentaw il-proposti tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera qal li l-kumpanija li rebħet din it-tender kienet Care Malta, fuqt li żewġ kumpaniji l-oħra ġew skwalifikati mingħajr ma ngħatat raġuni. Care Malta hija waħda fost numru ta' kumpaniji tal-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zarem Vassallo. Intant fil-jum tal-ġimgħa wieħed mill-konsorzja interessati ippreżenta protest ġudizzjarju kontra l-istess Kunsill Lokali għaliex ġie skwalifikat mingħajr raġuni. Madankollu ftit tal-ġranet ilu d-Dipartiment tal-Gvern Lokali irċieva ittra mill-istess Kunsill Lokali biex id-Dipartiment ikun ta' gwida u biex jara jekk imxewx skont il-proċeduri. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari José Herrera talab lill-Bord tal-Governanza biex jinvestiga l-mod li bih mexa l-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan u biex il-Bord jagħmel ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu.